50,000 persuna mistennija attendu għall-avveniment tal-lejlet l-ewwel tas-sena fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu kif ġew spjegati l-aħħar pjanijiet loġistiċi għal dan l-avveniment li sar jokkupa avveniment annwali importanti fil-kalendarju tal-avvenimenti f'pajjiżna. Fil-fatt kollox jinsab lest biex ħafna artisti lokali isaħħru il-Belt Valletta fl-aħħar lejl tas-sena bl-avveniment se jkun qed jibda fit-8:30 ta' filgħaxija u jibqa' għaddej sas-7 ta' filgħodu. Tkellimna maċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef hekk ispjeganna se jkun qed joffri differenti din is-sena dan l-avveniment. Fi Pjazza San George se jkollna spettaklu fil-veru sens tal-kelma. L-ewwel irrid nirrimarka li dan huwa l-ikbar stage li qatt kellna kemm ilna norganizzaw dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. L-ispettaklu ta' dawn li investejna fih. Il-laser u x-show tal-laser li se jkollna speċjalment fl-aħħar minuti qabel nilqgħu sena ġdida se jkun xi ħaġa fenomenali. Imbagħad naturalment għandna l-aqwa talent lokali fejn fost ix-shows li se jkollna fuq dar is-stage għandna show sabiħ ħafna tal-kantant popolarissimu Malti Aiden u kif ukoll kantanta internazzjonali mhux biss lokali Emma Muscat. Fil-fatt il-lejla se tibda b'Lara and the Juke Boys Band, imbagħad se tieħu ir-rigni f'idejha The Palace String Orchestra immexxija minn Ryan Paula Bela flimkien ma' line-up ta' uħud mill-aqwa kantanti lokali li fosthom se jkun hemm Aiden, Drakart, Klinsman, Jasmine, Maggie May, Sara Bonnici, kif ukoll Emma Muscat bħala mistiedna speċjali. Ron, Terry Momo Ċafaj u King Kutajjar se jkunu qed jippreżentaw din is-serata u jakkumpanjawhom għal countdown se jkun hemm DJ Koroma u DJ Miggy. Dan l-avveniment se jkun qed jixxandar b'mod dirett fuq l-istazzjonijiet televiżivi lokali minnaħa tiegħu il-Ministru Owen Bonnici għal kif dan l-avveniment tal-aħħar tas-sena huwa l-isbaħ mod kif wieħed jilqa' is-sena ġdida. Dan huma ċelebrazzjoni sbieħ ħafna mhux biss se jiġibu flimkien il-poplu Malti wawċi kollu, naqdu l-familji flimkien f'din il-pjazza tant sabiħa, imma anke li hija pjattaforma talent lokali li jeżebixxu l-ħiliet tagħhom quddiem udjenza tant kbira. Mbagħad għandek is-sabiħ tal-Belt Valletta, l-Belt Kapitali tagħna li fil-pjazza l-iktar importanti li għandha tilqa' tant eluf ta' nies biex flimkien inħarsu lejn il-futur lejn is-sena l-ġdida illi aħna bħala poplu Malti dejjem inħarsu l quddiem mod ambizzjuż u b'mod pożittiv ħafna. Intant, is-Sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit ħeġġeġ il-Maltin, l-Awċin u l-Barranin biex biħġarhom jattendu għal dan l-avveniment biex jiċċelebraw lejliet l-ewwel tas-sena flimkien. Belt Kapitali hija belt ta' kulħadd. Il-festi li qed se niċċelebraw lejliet l-ewwel tas-sena huma miftuħa għal kulħadd, għal Maltin u l-Awċin, għal Beltin mod speċjali u għal Barranin illi jgħixu Malta u jaħdmu Malta. Dawn qed jagħtu kontribut kbir lill-ekonomija tagħna u allura nistidduhom ukoll jieħdu pjaċir magħna għala le mhux vera, kulħadd uman u niċċelebraw flimkien. Għal dan l-avveniment se jkun hemm ukoll servizzi speċjali ta' trasport pubbliku b'sigħat miżjuda bilan li tiżdied l-aċċessibilità u l-kumdità għal dawk kollha li se jżuru il-Belt Kapitali. Barra minn hekk, il-lift pubbliku se jkun qed jaħdem sa tard.